Kuti ejjew inkomplu ir-riflessjoni tagħna fuq il-Vanġelu ta' San Ġwan kapitolu 6. Wara li Ġesu għamel dak il-miraklu li tama 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 xutiet, speċi osfor Ġesu mar ikompli x-xogħol tiegħu postijiet oħra. In-nies ippreokkupaw ruħhom u marru jfittxuh. Għalfejn. Mill-jidher għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett bħala kurzita għax huma kien jaqbillhom ifittxu l-Ġesu minħabba li kien irritihom il-ħobż u għaliex kienu b'xejn ma kienx hemm għalfejn joqogħdu jitħabtu biex jaħdmu. Għalhekk Ġesu jibda l-Vanġelu t-test tal-lum billi jgħidilhom ngħidilkom id-dritt intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali għax emmintu fija, imma għax kiltu il-ħobż u xbajtu u dan b'xejn. Aħna koll nfittxuh lill-Alla, imma ġeneralment, jew ħafna drabi, aħna nfittxuh lill-Alla meta nkunu bil-problemi kbar. Ħafna drabi aħna laqqas nagħtu kasu lill-Alla fl-affarijiet ta' kuljum, speċjalment biex nirringrazzjawh, biex nfaħruh, imma nfittxuh meta jkollna bżonnu. Allura Ġesu għalilhom il dawk in-nies u qed jgħid illum lilna li hemm bżonn li aħna nfittxu l-opri tal-Alla mhux għall-affarijiet materjali, imma speċjalment għal dawk li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja spiritwali tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar aħna lkoll ħamutu. Kemm nistgħu ngħixu hawnhekk u mbagħad x'ħajġri minnha. Ġesu wedna li jekk aħna nfittxu lilu il-ħajja tagħna ma tispiċċax fil-qabr imma tibqa' dejjem miegħu. Imma n-nies għalkemm raw il-mirakli kollha ta' Ġesu, anke dak li kien għadu kemm għamel, għalulu inti x'sinjal ħattina biex aħna nemmnu fik. Interessanti. In-nies raw tant mirakli minn Ġesu għajmilhom il-mord il-mejtin fejqilhom il-morda tom jieklu għallimhom u xorta baqgħu m'hemmnux, riedu sinjali oħra. Forsi ta' min jiena nirrifletti, jiena qed nitolbu xi sinjal lill-Alla jew jiena nemmen fih. Jekk inħares li ħajti, impossibbli ma nifhimx li jiena qed ngħix mhux għax jien irrid, ma huwa miraklu ta' Alla li jien qed ngħix. Hawnhekk Ġesu qalilhom mbagħad lin-nies għaliex huma bdew jgħidulu iva inti billi tajtna l-ħobż ma ġara xejn għax Mosè wkoll kien tagħna ħobż. Ġesu għallhom le, mhux Mosè kien tagħkom il-ħobż, imma Alla permezz ta' Mosè. Aħna kultant nagħmlu l-istess il-mulej, naħsbu li dak li nagħmluh għax aħna kapaċi. Waqt li mhux veru. Aħna nagħmlu nagħmluh mhux għax aħna kapaċi, imma Alla tagħna s-saħħa. Eżempju x'kejk nista' nagħtu. Il-bidwi joħroġ u jiżra' u jaħseb li ż-żerrija qed tikber għax żeraħħa hu. Veru kieku ma żeraħħiex ma kienx tagħti frott, però kieku żeraħħa u Alla ma bagħatx ix-xita, ma bagħatx ix-xemx, kieku ż-żerrija ma kienx tikber. Mela bniedem jagħmel ħiltu, jagħmel dak li għandi jagħmlu, però aħna ċerti li hu Alla li fl-aħħar mill-aħħar jagħmel il-miraklu anke tal-ħajja. L-istess fix-xogħol aħna naħsbu li jiena naqla l-paga għax jien ħdimt, iva ma' min tani s-saħħa biex naħdem, min tani l-intelligenza biex naħdem. Għallek ħut naħseb huwa meta naraw dan il-konverzazzjoni, dan il-diskors ta' Ġesu ma' dawn in-nies nifmu li aħna għandna dejn kbir mal-mulej għax fl-aħħar mill-aħħar jekk aħna nagħmlu ħilitna u jagħmel il-miraklu.